Inħares lejn is-sema nara idejja fuq sħab. Nixbet il-link kamil pinna minn flok it-trap. Għajnejja jintlew kulur wara nibżoq l-arti. Ma nibqax normali meta klibi miss il-karti. Minta qed żejra qatt ma kelli jgħira. Dejjem provajt nejn anka meta kelli d-dejn. Nagħmel il-mużika mjinħad speċjali. Qatt ma għamilt tal-flus anka meta sponsor jawni. Prodott ta' kwalità dejjem sagħti l-verità. U bekk ħaġa kontroversja b'dill-istess mużika. Ġodri gżira s-sibitta joqgħu l-fit. Min jibbunta subajt ta' parsiti u dejjem dritt. Ikkritikali kem trid, qatt ma rrid il-massa niġġieled għal dak li nħossa kemm jitfgħu niġġokaxxa. Id-Digby jibqa' magħruf ma' dawk li jafuh sewwa. Suba ta' nofs jienu nieżel fil-ħofra lil dewwa. Le m'inhix normali għax naħseb ħadd ieħor. Ullum il-ġurnata sirna wieħed ikkisser il-ieħor. Ngħidha kif inħossa u kif suppost. Anke jekk nisbalja nittgħallem mija jinnifsi m'ankunx tost. L-imbeċilli dak li minna li bravu żejjes sa kemm issib il-ler fil-loġika tħallas l-ispejjeż. Anke nista' madwarek jibdew jgħidu dan xi jkun. Tajt xi tajt dejjem hu għandu raġun. Kollox jiva ġew uċek, minn wara jitkubik. Li mixxih son fih la issa reper antik. Hu għal dak li nisini jinxorta bqajt naħseb fih. Għażilna toroq differenti jista' qatt nirridlek il-ġid. Billi żommi beda ġew fija ma nieħu xejn. Noħroġ il-mibeda fid-diski u nitkellmu f'sentejn. M'intix reali jekk m'għaddejx minn dak qed titkellem fuqu. Isek tarbijera drak tal-ġebel u qed tipprova ssuqu. Malta taf dawn il-versi t-tikbi toħroġ ruħu. F'isem pajjiżi ħlaq il-laħam il-ħaj u ġaltek iddugu. Il-verità tweġġa, noħroġ fit-toroq waħdi armata għalek qatt ma jinimbessa. Nixbet linja nikteb mija qabel dak kien il-proċess. Jaħseb li minn għal-drogi minix ħanolqod l-effett sejjes barjat. Nevolvi bis-sekondi la jgħalibt l-ikbar battalji saqqas alla ma jsomni. It-tifel mhux normali ħajtu jiġilek ma' droga. Iżda nesew kemm fliriet dejjem kelli rieda soda. Ġellit mitwelit fit-triq lajtu tajt mal-ħin tal-ibni ġilet għall-ħajja ħjaru bil-bajt. Minija likom li bħalissa tinsabu flabissi. Jibqa' hemm fiki nifsek iġilet ursisti. X'inhu l-punt li tieħu meta ħadd ispiċċa għar. Aqta dak il-vizzju huwa s-sena insa l-Bipolar. Murħu dal-eżempju, imxi pass-passa kemm issir ir-reta t-tempju. It-tempju il-moħħ li jagħti l-aħħar deċiżjoni. Meta dak tikkontrollak issib bilanċu perfezzjoni. Konnessjoni ma' semmieħ, nirringrazzja lil kulħadd li qalli li nagħmel huwa tal-bliħ. Proprjament jiġi sewwa x'dejjem nemmen fih u l-appoġtakom iġan li naħdem bil-qawwa tar-rieħ. L-eżempju fuq id-droga tajtu lilulilek, lilek, lil-ħuk, ommok, missirek u sieħbek. Iżda il-verità ili qed toħroġ idwejja. Niktebek forsi lili nnifsi xi darba nfejja. Inħares lejn is-sema nara idejja flok sħab. Nixbet il-link għamil pinna minn flok it-trab. Bajnejja jitlew kulur wara nibżoq l-arti. Ma nibqax normali meta klieri miss il-karti.